Mr. Fisherman, din iċ-ċensiela set urina sajdi differenti għal-ħut irqaq. Ħut li inti jekk inti tkun armat tajjeb u armat fin, sejtik pjaċir l-istess bħal meta inti taqbad ħuta sabiħa. Għalhekk huwa ferm importanti li jkollna l-armar adattat għal dan il-ħut irqiq. Ħut irqiq qed insemmi bħal pagell, bħal xi sparlu, bħal passajda serran barra l-port. Fil-fatt, se nagħtu bidu għandna lir-Raymond hawnhekk u se nagħtu bidu għal sajda għall-isparli. Hawnhekk kif qegħdin naraw qegħdin niskandaljaw il-qiegħ. Jiġifieri naraw il-font tal-qiegħ biex nirranġaw is-sufrun adattat. Meta nistadu ġo port, nikkalkulaw li forsi nkunu bej 5 u 6 pulzieri il-fuq mill-qiegħ għal din is-sajda fejn inkunu nistgħu naqbdu anke xi awrata sabiħa meta nkunu armati b'din it-tip ta' teknika. Hawnhekk qegħdin naraw li din is-sajda se tkun bl-ixkal. L-ixkal huwa ferm importanti li nillixkawh b'sunnara irqiqa u adattata għalih biex b'hekk aħna dan l-ixkal jibqa' għandna ħaj. Għaliex meta l-ixkal se jibqa' ħaj se jkun iktar attrajenti għall-ħuta. Kif qed taraw meta niġu biex nikkastjaw meta jkollna sufrun, nikkastjaw mill-ġenb mhux minn wara. Għaliex b'hekk ma nħabblux il-fera ma titlannix il fuq viċin mas-sufrun. Importanti wkoll li meta se nużaw din is-sistema li l-alf nagħmluh ftit ibes biex anka iwassal fej iż-żona li qegħdin nistadu, jiġifieri viċin is-sufrun. Fil-fatt hawnhekk bdejna s-sajda fej Raymond qabad l-ewwel ħuta li hija paġella żgħira fejn noqgħod allura huwa importanti ħafna li noqogħdu attenti li sakemm ma tiblax il-ħuta li nneħħu s-sunnara bil-galbu biex b'hekk meta naqbdu ħut żgħir bħal dan wara s-sajda nitfgħuhom lura lejn il-baħar. Hawnhekk qegħdin naraw metodu ta' kif inħitu sunnara ma' xlif hemm diversi metodi differenti dan huwa metodu ferm sempliċi fejn is-sunnara toqgħod sabiħa u toqgħod dritta meta tkun lesta marbuta mal-ħarira. Meta qegħdin aħna nagħmlu din ir-rabta huwa ferm importanti li x-xlif ma naħarqux. Jiġifieri huwa importanti ħafna li l-oqda meta ssir ma tinħaraqx. Kif qed taraw Raymond għamlinna sunnara verament armata tajba. Hawnhekk qegħdin naraw li qed tintuża d-disgorger. Id-disgorger huwa hija biċċa għodda fejn inti taqla s-sunnara minn ġo l-istonku tal-ħuta mingħajr ma tagħmel ħsara lill-ħuta. Hawnhekk kif qegħdin naraw kontinwament b'din is-sajda tista' hekk inti tiġik ġurnata tajba tibqa' tella ħuta f'ħuta. Din id-darba qbadna sparlu u l-istess ukoll kellna nużaw id-disgorger biex naqalawlu s-sunnara. Xi nurukom ftit iktar fid-dettall kif tillixka dan l-ixkal biex b'hekk persuna tkun preparata kif għandha issannar u minn fejn għandha toħroġ is-sunnara biex ma tagħmilx ħsara lil dan l-ixkal u li dan huwa ferm importanti li jom meta jasal ma qiegħ tal-ilma
biex ikun ferm attrajenti għall-ħuta li tista tiġi tikkaċċja biex taqbad dan l-ixkar. Huwa importanti kif qegħdin naraw li l-qasba tkun ta' ferħ fin li jirrispondi mal-ajr u inti tista' tħoss anka kull iċken messa. Hawnhekk se tintuża l-labra biex nużaw il-ħniex il-Korean. Nużaw il-labra biex dan inkunu nistgħu impoġġuh fuq is-sunnara kif suppost biex il-ħuta ma tisraqunniex minn ġo is-sunnara. Għalhekk l-ewwel indaħlu dan il-ħniex it-tul kollu ġodin il-labra. Inwasluħ sax-xifer kif qed taraw il-ħniex xorta jibqa' ħaj, indaħlu l-ponta tas-sunnara fit-tarf tal-labra u nimbuttaw ftit ftit il-ħniex biex jidħol ġo s-sunnara. Nibqgħu intellawh għal ġo ix-xlif biex dana jkun attrajenti ħafna għaliex peress li jkun parti minnu fuq ix-xlif se jgħum u se jkun iktar attrajenti. Kif qegħdin naraw, ir-riżultati jiġu malajr meta tkun armat tajjeb għaliex il-ħuta tmess malajr. Nelson u Raymond iddeċidu li jmorru sajda bid-dajsa din id-darba għall-istess tip ta' ħut, ħut li nqabad ġewwa l-port bħall-isparli paġell u oħrajn. Għalhekk huwa importanti li inti tqum ftit fil-għodu kmieni biex b'hekk tippjana s-sajda u inti kollox azzettat biex l-ewwel nett inti ma tweġġax u t-tieni peress li inti fud-dajsa jkollok spazju żgħir. Inti tittutilizza dak li spazju kif jista' jkun l-aħjar li possibbli. Kif qegħdin naraw li inti tipposti għall-qasab fuq naħa minnhom biex anka ma tagħmilx ħsara lill-apparat li jkollok u tipprapara l-kap tu sew kif suppost. Nelson, starti għal-motor u rħiela fejn
u qed jispera li jagħmel sajda tajba għall-ġurnata tal-lum. Kif qegħdin naraw, il-baħar ippermetta ħafna għal din is-sajda. Ekka waslu fuq il-post u nibdew l-armar. Din id-darba se jintuż armar Paternoster li ngħidulu aħna wkoll fejn il-ċomba tkun qiegħda fil-qiegħ u jkun hemm tliet tifrijaj jew żewġ tifrijaj maħruġin il-barra. Il-frijaj huma dawk li jżommu s-sunnara. Raymond, peress li s-sajda favorita tiegħu hija bis-suffrun, ukoll mid-dajsa se jarma ir-running float. Fej se jarma b'suffrun iktar juhu grammi biex bekk tinżel malajr fil-fond. Nerġaw niskandaljaw biex naraw il-font kif qegħdin naraw is-suffrun huwa kbir li jiflaħ iktar ċomb biex bekk ma noqgħodux nistennew għal ħafna ħin sakemm il-lixka tasal mal-qiegħ. B'suffrun kbir li juhu ħafna ċomb din il-lixka se tinżel ferm malajr mal-qiegħ. Kif nagħmlu passoltu? Inwadbu l-alf biex inresqu sakemm narmaw biex bekk l-alf jibda jagħmel ix-xogħol tiegħu u jressaq il-ħud. Hawnhekk erġajna ħanamlu sajda bil-nix tal-Korea. Li meta ikun mitluq hekk mas-sunnara ikun ferm attrajenti biex il-ħuta tinqabad. Hekk hawnhekk qegħdin naraw li beda il-mess u diġa għanna l-ewwel ħuta li se tittella fuq id-dajsa. Meta immorru sajda minn fuq id-dajsa, irridu nużaw ukoll qasab differenti. Qasab osra biex bekk ma jostakolawx wieħed lill-ieħor u biex ikunu komdi ukoll għal idejk. Narmaw qasab ta' bejn 1.5 meter u 2.5 meter. Dawn l-istess ikunu ferħ fin li jitgħawweġ l-aktar il-ferħ mill-qasba kollha kif qegħdin naraw din il-parti. U hekk qegħdin naraw li l-alf ikun għamel xogħlu u bl-ixka tajba u barmar tajjeb jibda tiela l-ħut fid-dajsa. Meta nkunu qegħdin bid-dajsa, wieħed mill-vantaġġi huwa li tista' tbiddel il-post u tforsi tfittex iktar. Nistgħu ngħidu l-kelma tikkaċċja iktar postijiet differenti fejn inti tista'
forsi tiltaqa' ma' xi ħuta sabiħa wkoll. Din naraw il-ħut li qed jittella wkollu ħut tal-port hija sajda li tista' tagħmilha anke jekk ikun ftit rieħ għaliex ġol l-port dejjem sensibu post fejn ikonna ftit ken li id-dajsa ma timxiex daqshekk bil-kurrent li tik ċans li tagħmel sajda tajba. Il-departiment l-iktar ħaġa importanti mhux biss li joffri l-infrastruttura, imma joffri wkoll skemi ta' għajnuna l-sajjieda li jkunu jridu li jtejbu il-bċejjeġ tal-baħar tagħhom. Għal dik li hija infrastruttura ġenerali li tnajt illi d-departiment bħalissa qed jikkonkludi ftehim ta' immaniġjar ta' faċilità għall-ħaxex għall-ħasib tal-kaxex tal-ħut li jifforma parti mill-pixkerija, kif ukoll għaddejjin sabiex ikonna hard standing facility ġewwa Marsa Xlokk li tista' tieħu bejn wieħed u ieħor 24 biċċa tal-baħar li jittellgħu b'sistema ta' krejn li ma' proġett huwa maħsub li jinbeda lejn il-bidu tas-sena li ġejja biex f'perjodu ta' 18 xahar mbagħad ikun lest. Metodu ieħor ta' kif id-Departiment u l-Ministeru jgħin is-sajjieda huwa dak permezz ta' promozzjoni tal-ħut f'pajjiżna. Bdejna din is-sena sabiex għamilna l-ewwel fiera tal-ton ġewwa Marsa Xlokk. Iktar tard din is-sena fil-fatt fit 23 ta' Settembru se nagħmlu l-fiera tal-lampuki ġewwa Għawdex u s-sena li ġejja se nagħmlu żewġ firi oħra. Il-fiera tal-bixxi spat ġewwa San Paolo il-Baħar kif ukoll il-fiera tal-Arnit u l-ħut tal-Qiegħ li se ssir ġewwa San Ġiljan. B'hekk nieħdu dik l-opportunità sabiex mhux biss nispjegaw ix-xogħol li jkun qed jagħmel is-sajjied fil-ħajja ta' kuljum, imma nispjegaw lill-mara tad-dar u lill-raġel tad-dar kif dak il-ħut jista' jissajjar permezz tal-studenti tal-Istitut għall-Istudji tat-Turiżmu f'pajjiżna. Biex b'hekk wieħed japprezza aktar it-tubija tal-ħut u jkun hemm aktar nies illi jixtru l-ħut u għalhekk is-sajjiet ikun qiegħed ukoll igawdi minn konsumaturi aktar illi jixtru l-prodott illi huwa jkun qiegħed jagħmel. Din id-darba se noħorġu ftit il-barra mill-ixtutna u se mmorru barra l-port. Se mmorru sajda ferm sabiħa li nistgħu wkoll inrawmu tfal b'din is-sajda għaliex is-sajda għas-serran. It-tfal se jieħdu pjaċir għaliex se jkun hemm mess żgur f'xi ħin. L-iktar li tintuża sajda għas-serran hija bil-Paternoster fejn hawnhekk peress li ser inkunu daqsxejn aktar fil-font se nkambru ċ-ċomba se nagħmlu 60, 80 jew anke f'ċertu każi ċomba ta' 100 gramma.
Il-ferħ hawnhekk se jkun ftit differenti milli nużaw fil-port, il-qasba se jkollha ferħ xorta jitgħawweġ, iżda t-tarf biss għaliex peress li se nkabbru iċ-ċomba jkun importanti li ma tħallix iċ-ċomba twaqqinna milli ndawru r-rukkel iktar b'metodu maġġel. Se narmaw l-istess sistema bażikament ta' qabel ta' meta nużaw fil-portijiet bil-paternoster. Iżda meta nkunu barra l-port, nistgħu wkoll nagħmlu xi fera inwaħluha maċ-ċomba. Biex bekk jekk aħna nieħdu xi messa ta' xi qarnita, inkunu nistgħu nlekmu daqsxejn bil-mod u l-fera li tkun imqabda maċ-ċomba nistgħu intellaw din il-qarnita mingħajr ma taħrabinna. F'din ix-xajda nistgħu nużaw kemm il-ħnix tal-Korea, kif ukoll il-gambli, il-ħomor, gambli friskwi tajbin ukoll u anke xi biċċa siċċa. L-ixkal fil-għodu kmieni ukoll jista' jintuża għal din it-tip ta' sajda. Kif qegħdin naraw għandna l-ewwel messa u se naraw x'tellajna bl-ewwel messa. Meta mmorru għal din ix-xajda huwa tajjeb li nagħmlu ftit studio qabel ma noħorġu nistadu. Importanti li nippruvaw infittxu xi sikka għaliex fuq is-sikka nkunu nistgħu naqbdu iktar saħħa taħut. Irridu noqogħdu attenti, illum ma' apparat differenti bħal GPS, bħal Fish Finder, fejn nippruvaw insibu l-post eżatt tax-xifer tas-sikka, jiġifieri la' inkunu qegħdin morna il-barra mis-sikka u lanqas fuq is-sikka eżatt. Il-post adattat biex nagħmlu din is-sajda jkun f'nofs is-sikka. Fejn is-sikka tkun qiegħda niżla. Is-sikka meta tnispjega x'inhi hija sikka, is-sikka hija dik il-parti art fejn tkun mollija iktar mill-parti ta' madwarha.
meta mmorru għal din ix-xajda għal tal-qiegħ barra l-port, irridu wkoll nitgħallmu narfu x'tip ta' ħuti nkunu qegħdin naqdu. Kif qegħdin naraw tilgħin żewġ titraċel. It-traċċna hija ħuta tajba ħafna għall-ikel, iżda wieħed għandu ferm joqgħod attent minn din il-ħuta. Għaliex din il-ħuta għandha tliet xewkiet li inti titoqgħod attent li ma tolqtokx bihom. Għalhekk hekk wieħed ikun preparat għal meta itella din il-ħuta m'għandux ikollu problema. Huwa importanti ħafna li aħna ikonna biċċa għodda fejn din nindaħluha fħal il-ħuta biex il-ħuta ma titċaqlaqx sakemm naqalawha minn mas-sunnara. Ikun hemm drabi li jekk aħna ma nkonniex din il-biċċa għodda aħna nissuġġerixxu li inti taqta' l-fera u tħalli din il-ħuta tgħum lura l-baħar bil-fera f'ħalqha għaliex f'xi ħin it-traċċna se tkun kapaċi tneħħi s-sunnara minn maħalqha u bekk ma nagħtux ċans li wieħed jista' ikollu problema għaliex idaħħal dawn ix-xewk. Meta wieħed forsi jintlaqat b'xi traċċna b'xi waħda minn dawn ix-xewk huwa importanti li wieħed imur l-isptar u jkollu kura immedjata. Jiġifieri mhijiex xi ħaġa li hija daqshekk gravi, iżda huwa importanti li aħna narfu din il-ħuta x'inhi għaliex hija ħubta popolari ħafna meta mmorru sajda għal tal-qiegħ. Speċjalment meta jkollna it-tfal magħna, għalhekk importanti li inħarġuhom u nurhom dil-ħuta, il-pattern tagħha, il-kuluri u anka kif qegħdin naraw naqalaw bil-mod is-sunnara u nitulquha lura lejn il-baħar. Ħajjina nixtieq li jkun il-pubbliku u l-poplu Malti kollu li jappezza l-importanza tal-baħar ta' Madwarna, mhux biss is-sajjiet illi jitjaqlaq ħobżu mill-dak ix-xogħol fuq il-baħar li huwa xogħol qiebes ħafna. U għal dan il-għan fottubru li ġej se niftħu ċentru għat-tfal tal-iskejjen u għal-pubbliku Malti wkoll fejn jiġi sabiex japprezza il-ħlejqiet tal-baħar li għandna madwarna. Fil-fatt se jkun hemm mhux biss akwarja li juru l-ħut, imma se jkun hemm ukoll multimedia shows li jispjegaw l-ambjent tal-baħar tagħna. Gambli maqlijin, l-oriental noodles, u spicy tomato sauce. Ċotaġen jahra li l-basal karotti, leaves u l-peppers. Bifti sesame oil. Zit il-ġunġlin u l-coriander leaves. Ġewwa barma bil-mesħun għalli l-orienta l-noodles għal 4 minuti. Poġġi l-noodles fuq il-ħaxix u tiegħu it-toma bis-soy sauce. Ġo taġen differenti għaqli
fred basa lo karoti. Potem. Orio do cea lem betabiat. Zic că sfăi chili. O tomato sos. O slice stal bezelis. Jota geni e hor. Iahra hafna. Et fal prons. O flemion bel brandi. Zic că ginger. O chili o teun. O ut falem betabiat. O lemon juice. Pis ne pletiau, ne tfau l'oriental noodles fe centro tal plat, o ne tnam lol il prons fo om. Na do ut tomato sauce. Un dawr rahmat dawra tal-plat uftit sesame oil. U biex niddekoraw nitfgħu deep fried ginger u l-lumija dried. Etjen, il-lum ukoll għandna riċetta eċċellenti hawnhekk, kif jista' jaraw it-telespettaturi għandna dal-prawns hawnhekk, biss f'dak rigward ir-riċetta nħalli f'idej ix-chef. Miegħek nixtieq niddiskuti daqsxejn kif hu solitu dana ta' kull nhar ta' ħamis fuq l-inbit. L-inbit li għandna llum, etjen. Illum għażilt il-2004 Laurenti Chardonnay li huwa l-aqwa prodott li jipproduċa Camilleri Wines. L-aqwa prodott, meta għatna l-aqwa, fil-kas ta' produzzjoni, jiġifieri huwa premium wine. Huwa l-iktar inbit ta' kwalità li tipproduċi l-kumpanija. Però, aħna doqni ħitnej li aħna u approvajnieh u għadna l-wine waiter biex jiservi. Tajjeb naħseb għat-telespettaturi tagħna. Ngħidulhom daqsxejn, x'jiġri meta inti qed iddub inbit. Għamil darba jarawna sejrin ek u nċommu u jaj li bdew jaħsbu li jaxħħaġa komplikata li dawk in-nies biss li jifmu fl-imbit jistaw jamlu, mentri fil-fatt mu ferra xejn. Tekniki bażiċi ħafna. Fejn inti għandek tliet modi kif tittesti għall-imbit. L-ewwel ma tara line, l-ewwel ma tolqot line hekk jgħidu. Allura l-ewwel ħaġa li tagħmel, inti għandek taqbad l-inbit u tħares lejh kontra d-dawl. Biex inti tkun tista' tara li huwa inbit ċar li m'għandux clouding kif isejħulu fl-industrija li jidher li huwa inbit li m'għandux xejn li daħal fih fil-proċess meta kien isib. Tieni ħaġa li għandek tagħmel meta qed tittesti għall-inbit huwa li xxommu. U t-tielet ħaġa hija ovvjament li ddugħu. Issa tazza tal-inbit normalment hija provduta b'dik li jsejħulha sieq. Is-sieq qiegħda hemm għal raġuni. Fil-fatt għal żewġ raġunijiet. L-ewwel waħda hija biex inti fil-każ ta' Chardonnay bħal dan m'intix qed issaħnu billi żommu b'dan il-mod. Ħafna nies għandhom vizzju jżommu tazza tal-inbit f'dan il-mod. Meta inti qed tagħti qed tixrob fl-ixkun inbit abjad, l-inbit abjad huwa normalment servu kisa. Jekk iħażommu f'dan il-mod, inti l-inbit ħassaħnu bil-temperatura ta' jdejk. U meta qed tissaħnu inti qed ovvjament taffettwalu it-temperatura u ovvjament id-doma. Għalhekk iżommu mis-sieq tat-tazza. It-tieni raġuni għalfejn iżommu mis-sieq tat-tazza hija biex tissvivilja. Hekk. Meta inti qed tissvivilja l-inbit dan il-mod, inti qed tirreleasja l-aromas li hemm ġol l-inbit, l-irwejjaħ li hemm ġol l-inbit qed toħroġhom minn ġol l-likwidu. Billi qed tagħmel hekk inti
jħorġu l-irwejja u tista' taqbeż għat-tieni step tiegħek li hija ovvjament ix-xogħol. U hemmhekk tista' tgħaddi l-ġudizzju tiegħek. Li xi nagħmel id-domanda. Fejn jidħol l-imdita bjad. Il-poplu ġenerali ħanajt hekk li ħares li d-data. Aw dal-konċett ħanajdu hekk filosofija fejn l-imdita ħmar wieħed irid ikollu jew jista' jkollu età tam bejt li tmur iktar nilhem u fejn jidħol l-imbita bjar wieħed għandu jħares dejjem lejn l-aħħar snin. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dan? Tajb li qed issaqsija, Julian. Dejjem jiddependi mit-tip ta' imbit. Hemm imbejjed li inti tixtrihom biex tikkonsmuhom, jiġifieri kif inti xrajtu, ftaħtu u xrobtu. Però mbagħad hemm imbejjed oħra bħal fil-każ tal-Lawrenti li jiflaħ isomu sena għaliex le. Għax il-mod kif inhu proċessat jiflaħ dak it-tip ta' aging. Inti tajdi fejn jidħol l-imbit abjad ukoll huwa fundamentali l-mod kif jiġi proċessat. Jiġri l-imbit abjad jista' jinżdam iktar minn sena, iktar minn sentejn. Għalmin ma jifhimx, normalment il-prezz jiddetermina kollox. Jiġifieri meta inti qed tixtri imbit ta' kwalità inqas u tinduna bil-prezz. Taf li dak inti xtrajtu biex tikkonsma, però meta inti qed tonfoq ħarira iktar, taf li ħajkollok imbit aħjar. U taf li jinti tista' żommu iktar minn dik is-sena ħanajdu hekk. Bekk inti m'għandekx tibża' meta inti qed tixtri imbit ta' kwalità. Fis-set jien, sorry, inti semmejt il-proċessi li jkun hemm. Dak huwa li interessani kulna. Id-differenza fil-proċess li jippermettilek li inti żomm imbit abjad iktar apur ta' żmien jew le. Il-proċess mhuwiex limitat biss għall-imbit abjad, jew għax-xahar dan il-każ. Imma limitat għat-tip ta' imbit, jiġifieri fil-każ tal-Lawrenti hemm l-abjad u l-aħmar. It-tnejn għandhom proċess kompless. Per eżempju, l-imbit Chardonnay huwa fermentat barikki tal-oak. Issa biex tifferment tal-imbit, dan inti għandek barikki jew barrels kif jissejħu wkoll tal-injam Franċiż. Kull barrel tiswa 300 lira. Jiġifieri diġà investiment sostanzjali. Anka mill-emba, per eżempju, kemm tagħtik frott l-għeneb fil-każ tal-Lawrenti, l-emba għattik inqas minn ġiex kilos. Meta inti għandek fl-ixkun imbit ta' inqas kwalità, emba vajn, biex sewwa, tista' għattik anka il fuq minn ġiex kilo u nofs. Allura il-jield minn mill-vajn hija ħafna inqas fil-każ ta' dan il-Chardonnay. Jo, fil-każ tal-aħmar il-Merlot Cabernet Sauvignon milli kieku qed tixtri fl-ixkun imbit ta' inqas kwalità. Meta fl-aħħar il-fl-ixkun jiġi fuq il-mejda, taf li ordinajt prodott premium, taf li ordinajt prodott li għandu isem u li qed tistenna ċertu kwalità, u tajjeb li meta inti għaddejn it-tielet proċess li huwa dak li tduqu wara li tissivilja l-imbit biex xommu. U ma tidduqu taf eżatt dak li ħajkollok, jiġifieri imbit ta' kwalità. Għal dawk li intom, għal dawk li għedin għammek tarawna, l-appuntament ta' komu għal